Bit-tiġdid kif jista' jkollna partit li għada jkun alternattiva valida u relevanti. Dan kien il-messaġġ li spikka mit-tliet kelliema li indirizzaw l-attività politika f'Għawdex. Id-deputat nazzjonalista Chris Sajt tkellem dwar is-sitwazzjoni preokkupanti f'Għawdex. Hemm baħar jaqsam bejn dak li jgħid il-gvern u dak li fil-fatt qed iwettaq. Hemm oċean bejn il-ftahir tal-gvern u r-riżultati ekonomiċi u soċjali li qed tgħidhom issa l-Unjoni Ewropea f'rapport speċifiku mhux fuq Malta u Għawdex, fuq Għawdex. Chris Sajt tkellem dwar ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-qagħda ekonomika f'Għawdex li jikxef kif il-popolazzjoni f'din il-gżira hija waħda li qed tikber bħala medja fl-età. Chris Sajt fakkar ukoll kif il-Gvern Laburista ma wettaqx il-weda li kien għamel li kull ħaddiem Għawdex se jkollu xogħol f'Għawdex stess meta issa wieħed minn kull 24 li jgħixu Għawdex qegħdin jaħdmu Malta. Dan apart il-fatt li t-turiżmu f'Għawdex naqas u l-kriminalità żdiedet bi 15%. Minnaħa tiegħu id-deputat Kevin Kutajjar tkellem dwar l-importanza li għal darb'oħra l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun partit b'saħħtu li joffri pjattaforma b'saħħitha u relevanti. Ir-riforma hija l-padament, ir-riforma hija l-manutenzjoni li kull magna, kull ħaġa li taħdem bħal huwa partit politiku għandu bżonn minn żmien għal żmien. Mhuwiex biżżejjed li nieqfu imma hemm bżonn li nxammru iktar il-kmiem, hemm bżonn li ninżlu aktar fl-arena politika l-kol kemm aħna. U għażiet jgħid li l-partit huwa alternattiva għall-gvern u fl-aħħar mill-aħħar se jerġa' jibda jaqta' l-frott mill-politika tiegħu. Minnaħa tiegħu Karl Buttigieg, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fil-qala, spjega kif il-politiċi hemm bżonn li jerfgħu r-responsabbiltà tagħhom. Ħbieb ejjew ninaqdu, għax pajjiżna għandu bżonn aktar minn qatt qabel oppożizzjoni serja u gvern alternattiv. U tkellem ukoll dwar 3 fatturi li huma neċessarji sabiex il-partit ikun jista' jiġġedded, fost oħrajn li hemm bżonn li l-partit jingħaqad sabiex verament ikun għażla alternattiva biex jigverna. It-3 kelliema sellmu lill-eks deputat Marta Sportelli u ringrazzjawha tal-kontribuzzjoni li tat tul is-snin fil-Kamra tar-Rappreżentanti.